Brillanti Dance, kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Malta tappoġġja lill-Ukrajna ħilsa u sovrana. Għal dan il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej ta' Malta Ian Borg waqt li kien qiegħed imexxi il-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti fi New York, l-Istati Uniti. Felu is-sena mill-bidu għall-gwerra fl-Ukrajna, il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tas-Sigurtà organizzat dan id-dibattitu bejn numru ta' pajjiżi biex jaraw kif il-gwerra fl-Ukrajna tista' tintemm u tirrenja il-paċi. Il-Ministru Ian Borg sostna li Malta hija favur id-dialogu biex dan iseħħ. Il-Ministru Borg qal li fl-aħħar 12 xahar il-poplu Ukren wera kuraġġ kbir biex jiddefendi lil pajjiżu kontra din l-invażjoni. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Uniti Antonio Guterres qal li l-gwerra fl-Ukrajna tikser il-liġijiet internazzjonali u l-valuri fundamentali tan-Nazzjonijiet Uniti. Guterres sostna l-importanza d-dialogu u l-paċi u issa kontra aktar eskalazzjoni f'din il-gwerra. Semma il-ħidma li saret flimkien mal-Gvern Tork biex tgħin fil-provvista tal-ikel li jiġi trasportat bil-baħar viċin l-Ukrajna skont il-ftehim bejn l-Ukrajna u Russja. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Ukren Dmytro Kuleba faħħar il-Presidenza Maltija fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti minħabba li tiddiskuti dan is-suġġett sena wara li bdiet din l-invażjoni huwa semma il-vot li ttieħed fl-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Uniti fejn il-maġġoranza l-kbira tal-pajjiżi ivvutaw favur li jkun hemm il-paċi fl-Ukrajna waqt li 7 biss ivvutaw favur ir-Russja. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Ukren qal li l-paċi tfisser ġustizzja. Wara id-diskors ta' Kuleba ġiet osservata minuta ta' silenzju li fakret il-vittmi f'din il-gwerra. Preżenti wkoll kien hemm diversi rappreżentanti ta' stati membri tal-Unjoni Ewropea li wkoll ġew affettwati bl-invażjoni Russa tal-Ukrajna.